Iż-żewġ żgħażagħ li allegatament ikkawżaw straġi waqt car chase f'San Ġwann nhar il-Ħadd li għadda reġgħu tressqu l-Qorti mixlijin li ħebbew għal numru ta' pulizija fil-kurituri tal-Qorti ftit wara li tressqu kmieni din il-ġimgħa. Marlon Baldacchino ta' 19-il sena minn Ħażabbar li jaħdem f'Barriera u ġuvni ta' 16-il sena minn Bormla li ismu ma jistax jixxandar minħabba li għadu taħt l-età ġew mixlijin quddiem il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek li ħebbew u għamlu reżistenza bi vjolenza fosthom fuq l-Ispettur Joseph Sherry li ressaqhom il-qorti fuq il-każ tal-car chase. Ġew mixlija wkoll mill-Ispettur Jeffrey Xikluna li għamlu ħsara fil-mowbajl tal-Ispettur u li kissru diversi kundizzjonijiet mogħtija mill-qorti u ma nżammu arrestati. L-inċident ta' nhar il-Ħadd beda f'taslima wara ġirja warahom il-pulizija hekk kif inqabdu għaddejjin wrong way. U ma kienu ġew mixlija li saqu karozza ta' tip Toyota Vitz rappurtata misruqa. Baldacchino jiġi mixli wkoll li kkaġuna ħsara kemm fiha kif ukoll fil-proprjetà tal-Kunsill Lokali ta' San Ġwann, kif ukoll li weġġa' gravi lil Jessica Magro. Fil-fatt fil-karozza kien hemm żewġ fajliet li waħda minnhom weġġet gravi u l-oħra ħafif. Iż-żewġ żgħażagħ wieġbu li ma kinux ħatja tal-akkużi miġjubin kontrihom. L-avukati Franco De Bono u Marion Camilleri deru għall-akkużati.